9 membru mill-Grupp Internazzjonali tal-Awditjar Jura Audit bħalissa jinsabu f'pajjiżna, flimkien ma' 30 membru minn Interliga, Netwerk Internazzjonali ta' Avukati. Ir-rappreżentanti miż-żewġ toqsma qed jingħaqdu għall-ewwel darba f'kungress wieħed, immirat biex itejbu s-servizzi tagħhom. Fost oħrajn qed jiġu diskussi dilemmi ta' natura etika li jolqtu kemm is-settur tal-awditjar u anke dak legali. Il-ħidma biex il-Kungress isir f'pajjiżna bdiet sentejn ilu. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna spjega l-vantaġġi. Tattira l-investimenti għaliex dawn il-kelma ta' Malta jaraw għalihom innifishom li Malta fejn qiegħda u anke l-prospetti tagħha. L-investiment ma jiġix billi wieħed jaqra gazzetta jgħidu hija Malta, billi jisma' xi ħadd tisma' mort Malta ngħajjena hekk u hekk hemm din l-iskema hemm l-iskema l-oħra. Suġġett ieħor diskuss waqt il-Kungress kien dwar il-vantaġġi li wieħed jopera n-negozju tiegħu minn Malta. Il-mod kif isir in-negozju. M'għandekx idea l-ostaklu l-burokrazija f'ċertu pajjiżi. Aħna għandna wkoll u għalhekk qed niġġielula, però ikun hemm ċertu vantaġġi fir-reġjun. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija CSB li stinkat biex il-Kungress isir Malta spjega kif setgħu jespandu xogħolhom biex ibjaw proprjetà ta' valuroli grazzi għal programmi bħal dak li joffri ċittadinanza b'investiment. Nejn l-klijenti tagħna jew jixtru jew jikru proprjetà anke issa bil-programm li hawn fejn wieħed jista' japplika għaċ-ċittadinanza. Tkellimna wkoll ma' Yves Margarat, Chairman tal-Euro Audit, li stqar kemm huwa interessanti li kumpaniji Ewropej josservaw it-teknika li juża pajjiż żgħir bħal Malta biex jattira dejjem aktar investiment lejh.